Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch għatta l-ġurnata tal-ġimgħa mal-Awċin fejn iltaqa' man-negozjanti, il-ħaddiema u l-imprendituri lokali. Fost l-oħrajn huwa kellu żjara fil-Lukanda Kempinski f'Għawdex fejn ġie enfasizzat ix-xogħol ta' ristrutturar li sar riċentament fil-Lukanda, proġett li foka fuq il-kwalità. B'dan l-investiment jirrifletti l-potenzjal ta' Għawdex li għandu jibqa' immirat li jattira turisti li jfittxu esperjenza ta' livell għoli u sostenibbli. F'kummenti li tal-Net News, Alex Borch saħa illi it-turizmu ta' kwalità għandu jkun pilastru ewlieni għall-ekonomija ta' Għawdex u jaqbel propju mal-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista illi jippromuovi żvilupp sostenibbli u valur miżjud għas-settur. Jiena investimenti bħal dawn nieħu gost bihom, speċjalment ukoll ġal-Gżira Awċija għaliex jagħtu iktar imbuttatura lejn il-kwalità. U dik hija propju aħna parti mill-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista anke fit-turiżmu, illi aħna nbuttaw iktar lejn il-kwalità aktar mill-kwantità. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista nfassizzaw wkoll il-bżonn ta' tnaqqis fil-burokrazija, partikolarment fejn jitlu l-permessi u l-ingaġġ tal-ħaddiema sabiex negozji bħal dawn ikunu jistgħu joperaw b'mod aktar effiċjenti u jikbru fil-waqt li jenfasizza li għandu jsir l-investiment meħtieġ fil-konnettività bejn il-gżejjer b'mod illi jkun amalgamat mal-kwalità tal-investimenti f'Għawdex. Apparti dawn it-tip ta' investimenti hemm bżonn ukoll iktar investimenti fl-interkonnettività bejn Malta u Għawdex. Fl-aħħar mill-aħħar mhux biżżejjed illi s-sidien u l-negozjanti jagħmlu l-investiment fil-postijiet tagħhom, il-gvern issa jrid jinvesti wkoll fuq l-infrastruttura holistika sabiex jamalgama ma' dawn tip ta' investimenti u jsaħħaħ l-interkonnettività bejn Malta u Għawdex. Għal din iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch kien akkumpanjat mix-Shadow Minister Chris Said flimkien mal-kandidat għal Għawdex Beppe Gallia.